fast record. Recording in Għandek joint progress. tajjeb jew? Tajjeb, Għandek joint suppost. tajjeb? Le, tajjeb, suppost kollox tajjeb. Mela, hello, grazzi Karl, grazzi tal-li aċċettajt din l-intervista. Karl Xkembri huwa kittib u ġurnalist u llum il-ġurnata jaħdem ma' NGO relatata fuq xogħol umanitarju, speċjalment ma' refuġjati u xejn Karl. Ekku, jiena naħdem bħala media advisor mal Norwegian Refugee Council li huwa hija organizzazzjoni umanitarja taħdem fuq minn 50 pajjiż fi kriżijiet naturali u kriżijiet ta' gwerra u ta' konflitt ma' refuġjati u ma' nies li huma forcibly displaced. U xogħli huwa li nitfa' l-spotlight tal-medja u tal-pubbliku fuq l-aspett umanitarju ta' ħafna mill-kriżijiet li ħafna mid-drabi fil-medja tisma' dwar l-aspett politiku, l-aspett finanzjarju, ekonomiku, iżda in-nies milquta minn dawn il-kriżijiet li aħna ngħinu ftit tisma' dwarhom. Allura xogħli huwa li noħroġ l-istejjer tan-nies komuni milquta minn dawn il-kriżijiet madwarna. Jien stazzjonat qiegħed il-Kenja u nkopri ir-reġjun tal-East Africa u l-Yemen. Grazzi ħafna tax-xogħol tiegħek Karl. U qabel inti kont ukoll editur mal-Malta Today u ukoll kittieb u għadek kittieb u fil-fatt aħna dar Kamilleri ippubblikajnilek silta tal-Manifest tal-Killer fl-antoloġija tal-letteratura imqarba hawnhekk. U għandi wkoll il-Manifest tal-Killer oriġinali li kien ġie ppubblikat f'2006 minn Choppy Books, id-dar tal-pubblikazzjoni wkoll ta' Media Today. Illum reġa' ġie ppubblikat il-ktieb minn Merlin Publishers. Ġifieri l-edizzjoni ġdida llum tistgħu sibuha mingħand Merlin Publishers u fl-antoloġija tal-letteratura mqarba wkoll hemm il-kommentarju ta' James De Bono li jitkellem fuq il-ktib tiegħek. U llum staqt nitkellem miegħek fil-fatt fuq il-Manifest tal-Killer u forsi anke b'referenza għal kommentarju ta' James De Bono għax għamel kommentarju interessanti ħafna. L-ewwel ħaġa ħansaqsik kemm kellek żmien meta ħriġtu inti il-Manifest tal-Killer? Kelli xi 26, 25. Kont għadek żgħir, kont isek fil-bidu tiegħek tal-karriera letterarja. Iżgħar fil-fatt naħseb xi 23 sena kelli meta ksibtu u mbagħad ħareġ ftit snin wara dawn ftit ma joħroġ. Kont għadni żgħir u kelli l-għajnuna impeccabbli ta' Mario Zuppardi. Bażikament Mario kien il-mentor intellettwali biex ma ngħid spiritwali tiegħi illi tani il-konfidenza li niddefendi dan ix-xogħol fid-dawl ta' pubblikatur wara ieħor u nies wara oħrajn li raw il-manuskritt u qalu li da mhux xogħol, din mhix letteratura, da mhux xogħol ta' pajjiżna, da mhux xogħol għalija. U Mario kien dak li baqa' warajja għalli le Alla, da trid tiddefendih u dan huwa xogħol validu. U li ma kienx għalih ma kienx ikolli dik dik is-saħħa meta inti għandek inti meta tkun żgħir ikollok l-arroganza, imma l-mument li jonfoħlok xi ħadd imbagħad ma nartaqa'. Allora dik tatni u ġejja minn Mario Zuppardi li għalija kien role model letterarju anka fuq livell ħafnusa mill-letterarju. U kien mbagħad eventwalment daħal għalih ix-xogħol biex jippubblika Salvo Balzan li ma kienx pubblikatur tal-kotba, kien il-pubblikatur u l-editur u l-owner tal-Malta Today li kont naħdem magħha u kont editur magħha. U niftakar meta ma fadallix iżjed fejn indur, tajtu kopja tal-manuskritt kien is-sajf u kien ħajsifer fuq vakanza. Għalli dan iħdom jgħaj naqraħu, niftakar jibgħat li
text message, SMS dak iż-żmien, għalli dan irridu nippubblika għalli da tal-ostra. U bekk ħareġ, ġifieri dik kienet kien hemm ġifieri pubblikaturi li qraw u qalu li ma jistgħux joħorġu u hekk. U kont kważi qtajt qalbi. Imma kienet l-isfida tiegħi kienet li għaliex jiena minix businessman u minix tajb fil-business u minix publikatur. L-isfida tiegħi kienet li nsib publikatur u niddistribwuh through channels mainstream kemm jista' jkun. Għax inkella jibqa' ktieb li jaqraw ħerba min-nies u ma joħroġ kif għandu joħroġ. U dik kienet l-isfida u Xavier Balzan inventa Choppy Books, kienet l-ewwel pubblikazzjoni tagħhom. Kellhom xi erba' pubblikazzjonijiet oħrajn wara. U ħareġ u kellu storja denja tal-ktieb iċċensurat li hu fis-sens li kien kellu jinqara fuq ir-radju tal-Università u ġie ċensurat minn Father Joe Borch għaliex ħass li l-lingwaġġ mhux ta' min jaqrah fuq ir-radju illuminat u illuminanti tal-Università. Kien naħseb iktar skandaluża minn hekk kważi ma kienx jitħalla joħroġ mill-libreriji pubbliċi. Inti stajt taqrah fil-reference section, imma l-ħares toħorġu miegħek għax jista' jiffettwak ħażin. Di Malta qed ngħidu ta' żmienna. Mhux fi żmien il-Medju Evu, mhux fi żmien meta kellek l-Inkwiżizzjoni, taf kif? Ma kienx jitħalla joħroġ mill-libreriji pubbliċi. Imma mbagħad kellna anke daqsxejn ta' ku fis-sens li kien ittella bħala dram u kien sold full house. Ma nafx kemm il-lejla ttella u nqara minn nies li kellmuni li joġobhom li qalu li grazzi tal-li ktibtu. Dik more or less l-istorja in a nutshell ta' kif ġie publikat, kif ħareġ u kif intlaqa fl-ewwel snin tiegħu. Kien hemm ukoll tista' tgħid għax dak kien it-tieni ktieb tiegħi wara Taħt il-kappa tax-xemx. U Taħt il-kappa tax-xemx isu naħseb kien diġà b'xi mod poġġieni fuq il-marġini f'ċertu sens, li kellek dak iż-żmien kellek reviewers bħal Paul Schwireb fuq il-Times u Sunday Times arċi konservattivi li ironija għax Paul Schwireb kien oriġinarjament f'żożitu kien kontra ċensura, favur l-enlightenment kulturali. Imma diġà beda jiskandalizza ruħu il-kappa tax-xemx, il-paraguni insidjużi li għamelu stess għax inqatmat li il-pedofilu li ktib dwaru kien Duncan bl-ebda mod ma jew Dun George. Imma u anka li di mhix letteratura. U naħseb dik isa speċi ta' baqgħet minkejja l-aspirazzjoni tiegħi li hija letterarja meta nikteb, sens illi inħoss li mhix ġast qed nikteb rapport fil-ġurnali jew makkjetta. Nħoss li dik kienet il-lenti li ħarsu lej ix-xogħol tiegħi dak iż-żmien illi mhux. Inti għad illi dak iż-żmien ħadd ma rid jippubblika ħulek il-Manifest tal-Killer, imma biex inkunu preċiżi wkoll nagħtu naqa' kuntest. Il-Minima Publishers imma kienet għalqet ukoll dak iż-żmien u x'hekk għax nassumi li kieku Mark Vella tal-Minima kien jippubblika ħulek kieku le? Naħseb il-Minima kienet waslet lejl aħħar, però Mark kien ukoll ra u ammettija privista milux fuq l-lum, meta ħareġ Taħt il-kappa tax-xemx. Okej, di ma rajtix mela ma nafix, okej. Iva, le qal kitibha u kien onest ħafna u kien raġel, illi meta jien kont insejt, ma kont tajtu kopja qabel ma kienet żarmat il-Minima u kien he was dismissive, għalli jisma' rġa' jkbu mill-ġdid u xi ħaġa. Imma meta li laqas biss kien qrah ma kellux. Naħseb il-problema ta' Mark biex ngħidha jien ma qalixu, naħseb il-problema ta' Mark kien li dak iż-żmien kien għamlu wieħed minn hawn is-sema għal Giudestanio
li l-koll nafu li huwa bluffer u mediokri, imma Mark kellu ku għax skopra il-da Jose Stanjo. Allura dak kien kellu bokka bih, insomma. Allura l-manifesta killer ma ħax naħseb l-attenzjoni ta' Mark dak iż-żmien, sfortunatament. Però għametti għaw li kien illi messu ta' iżjed kont ta' x'qed nikteb dak iż-żmien, għaliex qed jgħid li ftaħt il-kapa tax-xemx kont profetiku fuq ċerta affarijiet li ġraw, jew jien ma naħsibx li kont profetiku, jien kont qed nikteb l-affarijiet li qed nara, inkluż anke fil-manifest tal-killer, korruzzjoni, inkompetenza, kważi iktar inkompetenza milli korruzzjoni, meta tara il-pulizija, l-mod kif jitkellmu, anke kif jimxu fi triq, għasjafu jimxu, jew għasjafu jibsu qalziet. Ġifieri mbagħad tara kif din l-inkompetenza hija fatali, so għaliex atlet bih inqatlet għaliex l-qorti ddarilha li tista' tipposponi għal sena li tisma' l-każ tagħha. Sorry ħawafek, ovvjament jiena ma naqbilx miegħek li Stanjo mhuwiex kittib tajjeb u fil-fatt qiegħed fl-antoloġija wkoll Jose Stanjo, imma qed nifhem x'inti tajt ukoll. U biex inżid kif qed tajt int ukoll, imma ġifieri ma rridx naqbes isni qed naqbes għal Mark Vella. Imma r-realtà kienet li il-publishing house tiegħu ta' Mark Vella ma kienx marret tajjeb u kienet jagħlaq. Fil-fatt inti stess qed tgħid qasbis kien taħ każ il-manuskritt u naħseb dak kien iż-żmien fejn il-minima publishers qisu bdiet iż-żarma qisu għaliex Mark Vella li kien għamel kien ippubblika kif qed tajt int il-Jose Stanjo kellu bokka kbira bih għaliex Jose Stanjo kien żbukkat u kien qed jikteb xi ħaġa ġdida. Kellu koll il-Manuel Mifsud, kellu koll li għax naħseb taħt il-kappa ta' xemx u kien ippubblika minn ma' publishers, mhux hekk? Ekku. U krettu kollu l-Mark. Eżatt, ġifieri intom kontu jiskom it-tlet kittieba ġodda ħanajdu hekk ta' ġenerazzjoni ġdida ta' kittieba li qed jikbu affarijiet kompletament differenti. Imma dak iż-żmien jiena biex niċċara dak iż-żmien għalija Stanjo kien rinfreskanti, kien xi ħaġa friska, ġdida, imma mbagħad meta tara x'kitab wara, għajt fl-istess, ġifieri għalija Stanjo huwa parrokjali jista' jikteb biss fuq id-daqsxejn ta' bużżija li jgħix fiha. Dik il-problema li mhux bil-bit ta' kuljum fih innifsu li naħseb seta' kien ħafna ħjar, però insomma kien dak iż-żmien kien frisk u ġdid. X'taħseb mhux żgur li l-affarijiet inbidlu, imma tista' tgħidilna ftit kif rajt għax f'daqqa waħda it-tibdil fil-qara ngħidu 2006, issa din 2023, ġifieri fi 17-il sena sar ħafna tibdil għax illum ovvjament il-ktib tiegħek huwa ppubblikat mill-Merlin, huwa pubblikat l-mainstream, ħanajdu hekk. U letteratura ta' dak it-tip, illum il-ġurnata ħafna iktar tista' tiġi pubblikat iktar faċli, apparti minn hekk, is-soċjetà bidlet ħafna, ġifieri, kif rajt dan kollu jevolvi inti mid-differenzi u mill-isfidi li kont esperjenza dak iż-żmien? Bħala kittib, ovvjament. Bħala kittib, ċertament illum kif qed inti infetħu ħafna żjed bibien. Mux probabli għawizjet publikaturi, pero għawizjet u koll mentalità miftuħa li anka kun avventuruża, għaw publikaturi li per eżempju il-Kodba Kalleja publikaw issa sajf, romanz interessanti ħafna. U naħseb importanti immens għaw numru kbir ta' nies li qed jiktbu numru kbir għal Malta huwa numru tajjeb b'saħħtu li huma dedikati u dan fih innifsu naħseb jixpruna lill-pubblikaturi biex ikunu iżjed avventurizzi. Skużani, il-kelba kultant it-telefon ta' safar. Għarrajt ma importax jiranka tiegħi il-ħin kollu. ċertament illum ħafna mill-affarijiet li kienu
jiskandalizzaw lin-nies 20 sen ilu, illum saru jgħaddu isom mhux mort. Li dik hija ħaġa tajba. Naħseb ir-riskju jew l-ikbar sfida tal-awtur tibqa' relevanza. Ġifieri, jekk inti wasalt fi stadju fejn kważi m'għandekx ċensura morali, għax dik il-problema, jien li jkun hemm standards editorjali, hemm ċerta edituri li ma nistenniex u laqqas ta' li minn rasi li mmur għandhom għax mhuwiex posti hemm, dik nirrispetta. Imma li jekk wasalna fi stadju fejn għandna pubblikaturi li lesti joħorġu anke fuq temi jaħarqu, anki għaliex huma intelligenti biżżejjed li jafu li dik jistgħu jdawruha f'business. Dik tista' anki tġibilhom iżjed qarrejja. Fetħu għajnejhom, ġifieri di għalija dawn affarijiet bażiċi. Illum saret iktar normali. Allura mbagħad il-kwestjoni hija fejn fuq ix se tkun rilevanti, x'inhu l-format, x'inhu l-lingwaġġ li ħatuża, l-istejjer li se tesplora, u dik hija tajba, huwa tajjeb li għandna dik il-mistoqsija għaliex l-artist, l-awtur, fl-aħħar mill-aħħar għandu jiffoka fuq xogħlu, kif xogħlu se jibqa' relevanti, mhux jekk hux se jsib pubblikaturi u le dik hija ħafna ħela ta' ħin. Però hija battalja worth it ukoll bħalma ta' fint, bħalma inti kont fuq il-front line kontra ċensura, kienet battalja li kellna niġġieldu u li imnalla li ġġilidnija. U grazzi lilek ukoll li kont b'saħħtek u reżiljenti biżżejjed biex tagħmilha. Grazzi, Karl, fl-istess ħin, xtaqt nistaqsik, all-right, sar dan it-tibdil, rajna dan l-iżviluppi kbar fil-letteratura, intom kontu jiskom il-pionieri forret ngħidu, Mark Vella li kienet jippubblika lilek, l-Istanjol, il-Manur Nifsud, imma James De Bono fil-kommentarju tal-Manifest tal-Killer fil-antoloġija li ppubblikajna, jisemmi jagħmel xi referenzi bħal eżempju James De Bono jiddeskribi eżempju xarabankizzazzjoni tas-soċjetà fejn inti fil-Manifest tal-Killer tippreżenta eżempju il-medja Maltija li titrivjalizza l-affarijiet serji u importanti u kollox isir ta' malajr biex naqalaw lira, dal-opportunizmu rampanti. Min dak l-aspett, kif inbidlet Malta? U importanti wkoll, għaliex la darba il-letteratura qed tikber. Il-letteratura Maltija mhijiex xi ħaġa, mhijiex qiegħda fi gżira li ġifieri all-right, tipo, hemm din naħseb l-istorja anka romantika. James Joyce kiteb eżempju Ulysses naħseb kitbu meta mexi sena ġol White House jixrob u jpejjeb waħdu da ma jkellem il-ħadd. Isu hemm dik l-idea tal-kittieb li huwa maqtuħ mis-soċjetà u da qiegħed jikkrea u joħloq dinja għalih. Imma jiena iktar nara illi l-kittieb huwa parti essenzjali mis-soċjetà u dan qiegħed jinbidel magħha. Ġifieri, minn dal-aspett tax-xarabankizzazzjoni tas-soċjetà, it-trivjalizzazzjoni tal-affarijiet serji, taħseb li l-letteratura Maltija la darba tikber tista' wkoll tkun vittma ta' din ix-xarabankizzazzjoni. Jew l-letteratura tista' tiżviluppa bħala xi ħaġa kontrokorrenti ta' dak li jiġri fil-medja Maltija. Jinaħseb letteratura u xarabankizzazzjoni kif poġġijantu kif qed jgħid James ma jistgħux imorru flimkien jekk nitkellmu fuq letteratura jekk nitkellmu fuq letteratura li għandha l-ambizzjoni li tkun letteratura li hemm letterarjetà f'dak li qed tirrakkonta ma tistax tgħaddi mill-istess proċess ta' xarabankizzazzjoni. Se qed tgħid li qed taspira li tiftaħ Michelin star u iġġib l-ingredjenti tal-McDonald's. Ma jmorrux flimkien. Jien ngħidlek jista' jkunu ġiex prodotti li jgħixu fl-istess triq jekk trid, jew fl-istess belt. Imma ma tista' mhumiex ma jmorrux flimkien.
interessanti u li fil-waqt li jiena fil-manifest tal-killer kont qed nalludi ċertu sens għal xarabank, għanza radio, pluralizzazzjoni, li waslet ukoll għal trivializzazzjoni. Illum hija times a million times għaliex għandek l-internet li bażikament renda lil xarabank innifsu relevanti, rejla li tneħħa xarabank fuq il-TVM, imma l-effetti li konna naraw li kont jien ninkwieta dwar xarabank li titrivjalizza nitkellmu dwar ir-rejp u l-abort fl-istess programm nitkellmu dwar ix-xitan u dwar rħilu li issa klasi qorti li involvitni li huma, imma dik kienet in-norma sewwa li inti il-frik isir kważi xi ħaġa ta' kuljum ta' aħnar ta' ġimgħa, issa saret ta' kuljum ta' kull sekonda fuq l-internet. U dik hija jien fil-fema tiegħi xi ħaġa li ma investigajtx essaġġ f'dak ir-romanz, ma jien naħseb li l-internet illum u social media b'mod partikolari qed toħloq tip ġdid ta' bniedem. Jien nsejħlu homo selfie minn homo sapiens, illum il-homo selfie huwa magħmul l-eżistenza kollha tiegħu u inti titrattah ftit ukoll fil-ġaħan. L-eżistenza kollha ta' dan l-homo selfie hija li jitrasmetti juri lid-dinja li kien hemm event li tista' tkun spiċċalu toilet paper, ġifieri, kienet jaħra spiċċalu toilet paper. U għamilha story u kellu miljon like. Sewwa, dak huwa l-event. Għalħin li ma ġara xejn, anka li inti tlajt fuq Olja u ħadd ritratt. L-importanti mhux li tlajt fuq l-Everest jew li tlajt il-Kilimanġaro jew qatilt mal-jum imma l-ħadd ir-ritratt u issa n-nies rawh. Ġifieri dik tneħħi fil-fema tiegħi u tiġi studjata iżjed u ċert li qed tiġi studjata, imma tneħħi ċerta autentiċità illi naħseb intilfet. Illi tara, jien nara bl-iktar mod li tweġġani meta tara nies ta' ċerta età, ta' ċerta statura li m'għandhomx għalfejn, nifhem xi ħadd ta' 15-16 sena jrid jabbi, jrid jaħxi, jrid ta' fejn turi ritratti b'sidrek barra fuq il-motor u taqbeż mill-irdum, proset, ok, dik nifhimha. Imma li inti għandek 60 sena professuri jew assessin anki u ommijiet u ġenituri u jiktbulek dawn il-post li għamem dejja jew illi ta' fejn mitiklu l-fenka jew li ma' restaurant lar għax li mitlu pet, ok, mort nikol fl-attaġi. Ġifieri, u ġara nistaqsi ma x'jiġri għal dan in-nies jikkomunikaw din non-event. Mort ikol ġelat. U għaliex għandin, x'inhu minn fejn ġej dan kurjuż u nixtieq nkun naf iżjed. Naħseb hija hemm ħafna minnha ġejja mis-sens ta' mill-bżonn ta' validazzjoni, ta' self-recognition. Però mbagħad tinkwetani meta hemm nies li pereżempju huma artisti jew kitbu tunnellata papers akademiċi xi tip ta' recognition għandhom daw f'ħajjithom, imma xorta jridu mbagħad ishom jippopolarizzawha sewwa, ġifieri jekk jiena professur tal-ekonomija u ħajjifhmuni forsi tużana nies li hija it's all that matters għall-karriera. Le issa trid taf inti tikkomunika dwar is-sardinelli qed jitbirlek u toilet paper li spiċċalek fil-kamra tal-banju. Biex immur lura għad-domanda oriġinali, il-letteratura u da kollu, il-letteratura jaħtieġ li id-dissecti da kollu, li tidħol bix-xafra tal-kirurgu u tina karattri li għaddejjin minn dan għalfej qed jagħmlu dawn l-affarijiet kollha u x'inhu għaddej minn rashom u x'inhu l-pjaċir li jieħdu minn da u x'inhi l-ħaj, hemm ċerta addiction ukoll. Li naħseb kollu huwa art fertili kbira li għandha tiġi esplorata mill-letteratura.
Interessanti ħafna, kif qed tiddeskrivi l-letteratura bħala dik l-odda essenzjali fis-soċjetà illi li ħad tipprova tajt il-verità mingħajr trivjalizzazzjonijiet u l-verità tista' ovvjament tweġġa għalhekk għandek ċensura, għandek limitazzjonijiet ekonomiċi u politiċi, soċjali, kulturali. James De Bono isemmi wkoll, apparti x-xarabankizzazzjoni, isemmi dan mhux u jiddiskrivija billi jgħid li il-kittib huwa ċiniku imma jien ma naħsibx li huwa sens ta' ċiniċiżmu għaliex fil-Manifest tal-Killer għandek il-karattru Malti redikolu li huwa ignorant, li huwa letterat, li wkoll għandu l-awtorità. U James De Bono jikkompara dan il-karattru Malti mal-karattru Malti ta' Juan Mamo. Isna l-istess ħanajdu hekk sintomi ta' Mart għadhom jeżistu sal-lum il-ġurnata fil-karattru u fil-kultura u fil-pletora politika Maltija. Ġifieri il-xarabankizzazzjoni tas-soċjetà qed isir f'dan il-kuntest fejn għandek sitwazzjoni eżempju ta' nuqqas ta' edukazzjoni, għandek din il-banalità u l-ignoranza sfaċċata li ssiba ħafna fl-awtorità. U dik hija problematika ġifieri. Fil-fatt inti fil-Manifest tal-Killer din tippreżenta eżempju fil-pulizija li fil-fatt mbagħad jispiċċa ikun sit tal-programm tat-television li da qabel kien isawħat in-nies li kienu jmorru jipprotestaw u issa f'daqqa waħda dan huwa qisu figura influenti fid-dinja tal-medja. Din hija interessanti ġifieri l-iżvilupp tal-karattru Malti kif qed narawh fil-letteratura, isna qed naraw l-affarijiet jirrepetu ruhom qishom. Il-karattru Malti b'mod ġenerali jekk ikollok taggregah kollu kemm hu taqdu f'ħaġa waħda. Kif ikun qisu il-karattru Malti rappreżentattiv kieku tal-lum? Jiena nemmen li kieku jkun ġaħan, imma naħseb inti taqbel miegħi kieku, ma nafx hemm din il-ħaġa qisu li l-karattru Malti għadu dajjef ħafna ġenerali. Jien kemm ngħix barra u issa inni iktar minn 13-14 sena, naħseb li dak li nsejħu karattru Malti u affarijiet li naħsbu li huma Maltin fil-verità huma ħafna iżjed imxerda. Rajtom il-Ġordan, rajtom il-Palestina, narahom hawn il-Kenja. Forsi parti minna wkoll hija l-esperjenza kolonjali li tinstema' vaga ħafna, ma mbagħad tara b'mod speċifiku. Ġifieri biex b'mod speċifiku għad-domanda tiegħek, il-karattru Malti li mhuwiex esklusivament Malti, nikkaratterizzah bħala l-ewwel top line ċertament servili. Huwa tipikament raġel servili li qed jibża li ħajitlef xogħlu jekk jgħid nofs kelma. Li jibża minn ta' fuqu anka meta jiġi biex jagħmel xogħlu. Ġifieri jekk inti impjegat bħala advisor ekonomiku u ma taqbilx mal-boss tiegħek li dak li jagħmel sens, tibża tgħidilu għax tibża tkun laqi, tkun servili, tridu iħobbok. B'mod qalli ħafna, b'mod mediterranju, taf kif. Ġifieri dik għalija ċertament stop on u dik tirrifletti mhux biss fix-xogħol, tirrifletti fil-partiġaniżmu, ministri li għandhom ġifieri tara nies li m'għandhom l-ebda rabta ma' xi ministru għax jaraw xi post dwar kemm hum kompetenti u jaqlawlek ir-razza ta' familtek minn ma jafuk. Tgħid imma din minn fejn ġejja hija hemm iżda fil-ġenetika tagħna, qed niġġeneralizza ovvjament, u ma notx ruħi magħhom u laqqas lilek ma not, illi hemm idea ta' sopravvivenza illi inti kważi isu meta tara kif
kważi Saddam kien ibeżza lin-nies ta' madwaru li tittajlu. Ovvjament dik hija verżjoni Eżempju times estrem, a imma million, iktar psikoloġija drammatika, simili. estrema u letteralment bil-pistola ma' rasi. Imma għandna dik is-sens ta' biża'. Ara ma ġifieri niftakarni meta kon ġurnalist, inkellem anke akademiċi, nies rispettabbli f'xogħolhom, u jgħidulek pereżempju idejat jew policies li mhux qed jaqblu magħhom jew affarijiet li ġraw, korruzzjoni, ara ma tikwotanix. U dawn mhux qed ngħidu pustier jew tal-grocer, ngħidu nies pożizzjonijiet professuri, ġifieri u nies ara ma tikkwotanix, ikteb tali trid ma tikkwotanix, isu jitfal ġebla, għandna dik il-sens ta' biża' ta' servilizmu, u għandna ċiniżmu. Ġifieri l-Maltin għandna ċiniżmu enormi li kif jiddeskrivi anke James De Bono, kif konna nħarsu lejn il-graffiti u x'ninsenilu u għadna f'ċertu imma issa kibru ħafna fl-istatura, l-mod kif tħares lejn min jiddevja, mhux qed ngħidu jiddevja b'mod li sar underground imma li ħareġ b'idea daqsxejn li diġà ġiet implementata fil-pjata tal-Ewropa. Ma nitkellmu ambjentaliżmu, diskussjoni fuq l-abort, naf liberalizzazzjoni ta' liġijiet ta' drogi u li hemm dik il-biża' insomma li you don't afford to stand out. Li jien kienet taffaxxinani di anke bħala ġurnalist, għax bħala jekk tagħmel xogħolok bħala ġurnalist you are going to stand out u ħadd ħafna dewwa sewa. Tiġi parti mill-job description, ma tistax taħrab minnha. Konni, imma issa kważi rrid nisfida li l-nifsi fis-sens ta' fej x'jista' jiġri. Fis-sens, jekk inti tlajt f'pożizzjoni għaliex dejjem attiva u laqtru min-nies, iva, ma hemmhekk ma tistax tikkomprometti ruħek. Imma jekk kif kienet almenu l-ambizzjoni tiegħi. Li nibni lil nnifsi bis-saħħa ta' xogħli tiegħi nnifsi, bil-Malti għandna espressjoni sabiħa immens. Ibussu l-bajt, ġifieri jekk tibt fuq ministru għax korrott jew għandu il-Departiment tal-Awtorità ta' Trasport. Taħt kull gvern, taħt kull amministrazzjoni hemm eżaminaturi korrotti u hemm ministri korrotti u hemm kull amministrazzjoni. Ġifieri meta ksibt 20 sena ilu dwarhom taħt Ġeżmont Muljet, kellek kull tip ta' ħaxi. Issa l-istess ħaġa, eżatt l-istess. Min qed jitkellem dwar tant hemm nies konvolti u għandu ngħataw xogħol għax kienu canvassers tal-Ministru, għax marru għamlulu parti u għamlulu tombla għan-nies tar-raħal. Illi daw hemm dak is-sens ta' kompliċità illi għalhekk parti minnha ukoll tirrifletti ruħha fid-deċiżjonijiet tal-elettorat. L-elettorat Malti qatt ma jivvota fuq korruzzjoni, qatt ma jivvota kontra l-korruzzjoni u kontra rajnija wara l-inqatlet Defni, rajnija qabel l-inqatlet Defni. Għaliex il-maġġoranza tal-Maltin iħossu li aħjar ikollok pajjiż jew stat u istituzzjonijiet korrotti li jiddawru il-regoli għax inti ħadd inqeda. Flok għandna il-mentalità ta' jien għandi drittijiet u għandi dritt għalihom, inkluż is-saħħa, inkluż servizzi, housing, whatever. Le, daw bil-mentalità mediterranja ta' mhijiex esklusivament Maltija, ma hija Maltija ħafna, dawn qishom privileġġi u il-politiċi jriduna nemmnu li huma privileġġi li inti li ommok ingħatat kamra privata fl-isptar għax aħna nafuk taf kif. Le. Għajom ħaqqiex, x'inhi di li Malta ma niflux fiha bis-serjetà biżżejjed. Naħseb dejna u naħseb dik hija waħda mill-bidliet pożittivi li n-nies saru iżjed eżiġenti. Minkejja trivializzazzjoni ta' kollox, naħseb serna ħafna iżjed eżiġenti li nitolbu spjegazzjoni li anke
anka meta l-politiċi jaqgħu għannejk issa jaqgħu iktar għannejk milli kienu jaqgħu 20 sena ilu għaliex hija amplifikata bil-memes u bil-paġni satiriċi, bil-posts. Ġifieri dik almenu hija żvilupp tajjeb. Però għadna f'dak it-tip ta' karattru naħseb storiku li għadu ħafna fina fid-DNA tagħna. Servilizmu, klientelizmu, nepotizmu. Però naħseb l-iktar ħaġa li t-tieni ġewwa hija verament is-servilizmu għaliex għalija tmur kontra l-idea ta' libertà u ta' dinjità umana. U tara b'iktar mod ovvju f'pajjiżi u stati dittatorjali. L-iktar ovvju tara kulħadd ibaxxi rasu, kulħadd jibża u li titterrifikani hija xi ħaġa li mhux nibża minnha naborrija, imma nibża li qatt nasal f'xi sitwazzjoni nkun hekk. Però hija wkoll xi ħaġa hija waħda mill-valuri li hija assoluti universali tal-libertà tal-kelma u tal-espressjoni illi mingħajrhom xiftlilna x'jagħmilna individwi jekk m'għandniex il-fakultà li nesprimu ruħna kwalinkwa mod li rridu fuq il-livell ta' idejat u ta' kitba u ta' lingwaġġ. Għalhekk għalija xi ħadd bħal Salman Rushdie huwa eroj għaliex iddefenda l-kelma, iddefenda dritt tal-kelma u ma kellux jasalsaw imma anke spiċċa attakkat li hija il-lezzjoni li nieħdu mill-istorja kollha ta' Rushdie li meta inti taċċetta u tħalli dik it-tip ta' retorika ta' mibeda tikber, tamplifika fuq espressjoni, fuq idea, fuq romanz dal-każ, ħajkun hemm konsegwenzi reali, bħalma kellha konsegwenzi defni, bħalma għandhom il-konsegwenzi kull min hu vittimizzat u marginalizzat bil-lingwaġġ u bil-lingwaġġ tal-mibeda li jwassal għal violenza u għal dak it-tip ta' despotizmu, autoritarjanizmu illi ridna kollha naħsbu l-istess, nbaxxu rasna għal-poter u ngħidu iva, grazzi Ministru, proset Ministru u b'qasejjerek. Grazzi ħafna ħajkolli waqfek għax il-ħin ta' recording qed jispiċċa, imma kienet interessanti ħafna u nispera li nistgħu nerġgħu nagħmluha dal-boħra. Biex nikkonkludi jiena Mark Camilleri minn Dar Camilleri, Kax Kembri, il-kittib tal-Manifestar Killer li fl-antoloġija tal-Letteratura Mqarba. Grazzi ħafna u nawgurawlek insomma għal kull proġett li qed tagħmel bħalissa. Grazzi lilek Mark. Thank you, ġurnata tajba. Ciao, ciao.